Fi stqarrija li ħarġet l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA intqal li l-industrija tal-bini teħtieġ bidla mill-qiegħ u li l-assoċjazzjoni ma taqbilx li site managers għandhom bil-fors ikunu periti bil-warrant. L-MDA qalet dan fid-dawl tal-fatt li l-Prim Ministru ftit tal-jimilu saħaq fuq il-bżonn li site managers għandhom ikunu periti bil-warrant u dan il-punt issa sapruħu fil-liġi ġdida. Fil-fatt, bir-regolamenti l-ġodda marbuta mal-iskavar u twaqqih, is-sit jew l-iżviluppatur mhux se jkun jista' jappunta huwa l-persuna responsabbli għax-xogħlijiet fuq is-sit tal-iżvilupp. Iżda site managers iridu jkunu persuni tekniċi u kwalifikati bħala periti. Madankollu l-MDA qalu li m'hemmx bżonn li jkunu periti bil-warrant. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi talbet it-twaqqif ta' Kunsill tal-Iżvilupp li jkollu l-awtorità li japprova l-ħruġ ta' liċenzji lill-kuntratturi għall-iskavar u twaqqih. Saħqet ukoll dwar il-ħtieġa ta' reġistru ta' żviluppaturi approvati. Sa dan it-tant l-MDA fakret li dan l-avviż legali ma jimplika bl-ebda mod li x-xogħol tal-kostruzzjoni għandu jitwaqqaf u qalet li se tkun qed issejjaħ laqgħa għall-kuntratturi, żviluppaturi u l-bennejja il-ġimgħa d-dieħla.